Il-kumpanija PG Group bħala parti mill-programm komunitarju tagħhom taw donazzjoni ta' 30,000 euro lil żewġ NGOs sanċananti jiddu lil ġiswiti li jagħtu servizz lir refuġjati. Din id-donazzjoni saret fl-isfond ta' diffikultajiet preżenti minħabba l-imxija tal-coronavirus. Meta saret din l-għotja l-kap eżekuttiv tal-grupp Charles Borch qal li huwa obbligu tagħhom li jiddedika u jinvesti parti mill-profitti lura lejn il-komunità. Huwa qal li din id-donazzjoni ngħatat il żewġ istituzzjonijiet li jagħtu servizz u għajnuna lil tant familji fil-bżonn. Fil-fatt dawn l-istituzzjonijiet fl-aħħar xarej raw żieda pjuttost qawwija fid-domanda għas-servizzi li joffru. Il-kumpanija PG qalet li din kienet l-aħħar minn sensiela ta' donazzjonijiet lil grupp ta' f'dawn l-aħħar ftit ġimgħat, donazzjonijiet li finalment issarfu f'għajnuniet l-aktar minn 1500 familja.